Għawek nitkellmu fuq adozzjonijiet li huma inter-country. Xi ħaġa li niffaċilitaw u xi ħaġa li ngħinu biex issir. Nixtieq nara iktar adozzjonijiet lokali. Ġifieri hija biex ngħidlek b'xewqa tiegħi li nara iktar adozzjonijiet lokali. Hekk qed nitkellmu fuq dak li huma adozzjonijiet minn barra l-pajjiż illi fil-każ ta' pajjiżna tista' tgħid huma kollha minn barra l-pajjiż. Ovvjament il-pandemija effettwat ukoll. Ġifieri inti kellek pajjiżi, pereżempju l-Indja li huwa pajjiż minn fejn jiġu l-ikbar numru ta' tfal għall-adozzjoni. Shutdown li ilu għaddej xhur effettivament. Bħala pajjiżi għandek l-Indja, għandna l-Portugal u għandna l-Slovakkja. Fil-każ tal-Indja jiġu tfal iktar żgħar biex ngħidlek, u fil-każ tal-Portugal u Slovakkja l-iktar li jiġu tfal li jkunu qabżu ċertu età u jkunu aħwa wkoll. Għandna wkoll il-Bulgarija li hu miftuħ qed inħarsu li niftħu postijiet oħra, imma iva l-pandemija affettwat ħażin. Li forsi jista' jbħat ftit għalija għal fatt li l-liġi l-ġdida ta' tfal mhux tinkoraġġix fis-sens tibbuttak, imma qed tiffaċilita iktar fejn jidħlu adozzjonijiet lokali. U hemmhekk ukoll l-aqwa interess u l-ikbar interess ikun dejjem l-interess tal-minuri li ħadd jiġi adottat.